Is-sejħa interna l-assistent kummissarju hija waħda ta' natura diskriminatorja għalet dan l-Unjen tal-Pulizija kif irreġistrat il-wim industrijali mal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa. L-Unjen qalet li s-sejħa li ħarġet fil-5 ta' Novembru li se tibqa' miftuħa sa' 26 ta' Novembru tajt li se tingħata konsiderazzjoni xierqa lill-applikanti li għandhom għarfien u esperjenza ta' xogħol rilevanti ippruvata f'investigazzjonijiet ta' kriminalità finanzjarja. Dan qalet l-MPU huwa diskriminatorju ma' uffiċjali li qatt ma servew fil-qasam tal-kriminalità finanzjarja. Din is-sejħa teħtieġ ukoll li l-applikanti jissottomettu pjan ta' 3 snin li jiddeskrivi viżjoni għal qasam operattiv speċifiku tal-għażla tagħhom illi jinkorpora elementi ta' investigazzjonijiet ta' kriminalità finanzjarja. Dwar dan l-MPU rremarkat li fil-waqt li sejħa ħarġet bħala waħda ġenerali tinkludi elementi speċifiċi illi ftit uffiċjali biss huma familjari magħhom u li jinkisbu biż-żmien u l-esperjenza professjonali. Fid-dawl ta' dan l-MPU qed titlob l-ispeċifikazzjoni għal kriminalità finanzjarja għandha jew titneħħa jew tinħareġ sejħa speċifika għal assistent kummissarju fil-qasam tal-kriminalità finanzjarja. Intant brabta ma' dan kollu inkluż transfers ta' uffiċjali għolja tal-Unjen fost oħrajn minn għada l-MPU ser tkun qed tinforza 9 direttivi fosthom il-membri rġiel tal-Unjen iżommu l-leħja kemm jekk ikunu bl-uniformi jew pajżana. Ta' filwaqt li l-membri m'għandhomx jilbsu beretta tal-uniformi jistgħu jisbħu xarhom basta mhux b'kuluri jgħajtu kif ukoll jistgħu jisbħu difrejhom. Ta' filwaqt li jingħatu ukoll li l-uffiċjali tal-Unjen li ngħataw transfer m'għandhomx jirrapportaw għax-xogħol fil-post il-ġdid kif ukoll ingħati li l-Unjen mhux ser tkun qed tattendi għal laqgħat u ċerimonji organizzati mill-Korp tal-Pulizija.